Għal kem eti jisur incidentali, il-polizija xorta komplew l-investigazzjoni dwar is sejba ta' katavru ta' barrani f'nofs il-korridur tal-appartament fejn jiex f'San Pawl il-Bahar. Aleksander Pikajev ta' 48 sena nstab mejet l-erba bil-lejl. Matul il-ġurnata tal ġimgħa waslet Malta mir russja Martu sabiex tkun tistatejn l-polizija fl-investigazzjonijiet. Kienet Martu li ġija sospett e kif l-erba bdit iċempillu mir russja iżda ma bediex jirrispondija għall-ewwel kien maħsub li raġel mit kawża naturali, iżda wara l autopsija għam suspett li russu seta atel e kif ir-riżulta li kellu ferita serja fuq rasu kompatibbli madda daqqa Mamula minn oġġett ives. Għalhekk bdiet investigazzjoni mill-iskwadra ta' l-omicidi immexija mill-ispettur Chris Policino. Iżda kważi 24 sija wara l nstab il-Pulizija waslu għal konklużjoni li raġel xaktarx żela u ħabat rasu max-xifer tabib. r-russu storda, mexa fil-kuridur u waqa'. U mit kawża ta' emorġija interna f'rasu. Għalek il-pulizija qed jeskludu li PKF seta' inqatel.